Alla kbira ħonqot iż-Żurrieq u laqat lill-mexxej Laburista għalla oħra taħt it-tinda bit-tema Malta tagħna l-koll. Joseph Muscat wassal messaġġ ta' għaqda fejn sostna li llum il-ġurnata il-poplu xeba mill-politika ta' tribujiet. Qal li min għadu maqbud f'din il-politika huwa totalment maqtuħ minn fejn waslet is-soċjetà tagħna llum. Tkellem dwar il-billboard il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista li jibbaża ruħu fuq il-kuluri tal-partiti. B'Joseph Muscat jgħid li l-kuluri tagħna huma ta' poplu wieħed maqut fejn jekk tifla għandha bżonn LSA jew għandha bżonn operazzjoni, gvern ġdid mhux ser iħares lejn il-kulur politiku tagħhom. Darba ninataw il-fiduċja gvern ġdid mhux se jħares il-kulur ta' wiċċek, iżda ħajapprezzak għal dak illi int u tieħu dak illi veru ħaqek. Għax hekk jitlob pajjiż modern, hekk titlob il-meritokrazija, hekk titlob il-ġustizzja, hekk titlob id-demokrazija. Joseph Muscat staqsa jekk dan il-billboard ifissirx li Gonzi PN jagħti x-xogħol nazzjonalisti biss. Bil-mexxej Laburista jipproponi verżjoni differenti b'dikjarazzjoni waħda, dik ta' xogħol għal kulħadd. Il-mexxej Laburista tkellem ukoll dwar l-iskandlu tal-commissions u l-istqarrija li ħareġ il-Prim Ministru dwar Tancred Tabone li flok tat ir-risposti ħolqot iktar mistoqsijiet. Net, qed jgħid li sabu hemm, ġifieri ti waħħal ta' qablu. L-ewwel biċċa xogħol tgħid li sibtu hemm. Għandu jitkellem ċar il-Prim Ministru x'qed jimplika meta jgħid għax sibtu hemm. It-tieni nett jgħid imma jien imbagħad ma ġedditlux fl-2005. Jiġifieri fl-2005 kont taf xi ħaġa u għaliex ma ġedditlux. L-istqarrija tal-Prim Ministru tagħti aktar lok għal mistoqsijiet milli tagħti tweġibiet. Qal iżda li dwar din il-kwistjoni il-Partit Laburista minkejja li qegħdin f'nofs kampanja elettorali ser iħalli l-istituzzjonijiet jagħmlu xogħolhom għax hekk huwa xieraq. Semma l-investigazzjoni dwar l-evażjoni tat-taxxa minn negozjant George Farrugia, il-persuna li ngħatat il-proklama. Saħaq li Tonio Fenek għandu jwieġeb kemm il-każ simili irċieva mingħand is-servizzi segreti. Joseph Muscat tkellem ukoll dwar il-ġustizzja u qal li gvern ġdid ma jagħmilx ġustizzja billi joħloq inġustizzi ma' ħadd ieħor għaliex dan huwa ċirku vizzjuż illi jrid jitwaqqaf. It-tip ta' Malta li rridu nħallu lil uliedna hija t-tip ta' Malta li ma tħares lejn il-kuluri fuq in-nies, it-tip ta' Malta fejn il-meritokrazija timxi l qudiem, it-tip ta' Malta fejn verament uliedna jkunu apprezzati ta' min huma ta' x'huma kapaċi jagħmlu u mhux ta' min jafu u mhux minn min jiġu u mhux kemm għandhom flus. Din hija t-tip ta' Malta li jien irrid ngħix fija. Din hija l-Malta li konvint li ħafna Maltin u għawċin dawk kollha tal-irda tajba iridu jgħixu fija. U għalhekk nistedinkom ninaqdu flimkien biex nhar id-9 ta' Marzu nibagħtu sinjal ċar, messaġġ ċar, mandat ċar biex gvern ġdid jagħmel l-ikbar proġett illi jista' jkollna għall uliedna billi verament gvern ġdid ikollu l-mandat tagħkom tal-Maltin u tal-Għawċin kollha sabiex nibnu Malta li tkun tagħna il-koll.